L-iskandlu huwa kbir, il-provi jippuntaw lejn Kastilja iżda fi stqarrija ta' ftit linji l-Partit Laburista fl-ebda ħin ma appella biex tiġi ppubblikata l-inkjesta ta' 17 Black u l-proċess li analizza dan l-iskandlu tal-Power Station tal-Gass f'Dellimara. Il-Labour qal biss li l-proċeduri legali għandhom jitħallew jieħdu l-perkors tagħhom. Apparti minn hekk il-Partit Laburista qed jimplika li Keith Schembri u Konrad Mizzi bħal donnom qatt ma kienu parti mill-gvern. Wara li ħarġet l-aħbar li ġiet konkluża l-inkjesta 17 Black, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech saħaq illi issa nafu bil-provi illi l-proġett tal-Power Station tal-Electrogas ma kienx dwar l-enerġija iżda dwar il-korruzzjoni, maħdum mill-ogħla esponenti tal-Partit Laburista fosthom Konrad Mizzi u Keith Schembri taħt l-istruzzjonijiet ta' Joseph Muscat flimkien ma' nies bħal Jorgen Fennek u oħrajn. Din il-klikka ifrodat lil poplu b'kuntratt li jiswa 450 miljun euro. Bernard Grech insista li Robert Abela issa għandu obbligu ċar li jieħu azzjoni immedjata u jiżgura li dak li nstraqna jiġi ritornat lil poplu. Dan fil-waqt li l-Avukat Ġenerali għandu obbligu li tippubblika l-inkjesta maġisterjali sħiħa biex il-poplu Malti Wawċi ikun jaf il-verità kollha wara snin sħaħ ta' ċaħdiet minn dawk kollha implikati f'din is-serqa. Int mort il-Parliament but ma mort kien. Can I explain this, please? Mhux error of judgment, a very calculated risk għabilt int. A very calculated risk. Let me explain this, Mela please. error of judgment. Can I explain this without Ħadd ma interruptions, jemnek, please? Konrad, hemm barra m'hemm ħadd qed jemnek. Konrad, ipprova fehmha di, għalġit tiegħek. Hemm barra m'hemm ħadd qed jemnek. Meta inti tajt illi jiena mort għamilt il-kumpanija il-Panama biex nitfa' l-assets tiegħi id-dar ta' Malta u ta' Londra u hekk ixtieqek u ixtieqek, ma tagħmilx sens. Kull min għandu daqsxejn merħ f'moħħu u jħares lejk jinduna li int qed tikdeb. Meta inti tipprova tipperswadi li n-nies hemm barra, qed titratta n-nies ta' imbeċilli. U n-nies mhumiex imbeċilli, ma hu ħadd hemm barra, ħadd, la fil-partit tiegħek, la fil-partit tagħna, la fil-partit ta' Coco Pardo, la dawk li m'għandhomx partit li qed jemminek, Ministru. Huwa minnu kan. Tifhimha di, ħadd mu qed jemmek. Intant il-professur Endro Azzopardi stqarr li dawk illi f'dajnihom imexxulna pajjiżna serquna f'wiċċna bla xeba, bla skrupli, bla mistħija, mhux darba, mhux tnejn, mhux euro, mhux tnejn. Miegħu ingħaqdu oħrajn illi fakru kif il-gvern daħħalna f'din ix-xibka ta' skandli.